Mudell ta' ferrovija bbażat fuq il-mezz ta' trasport li kien jintuża fi żmien is-servizzi Ingliżi magħmul kollu mill-kartun se jispiċċa jinqered hekk kif il-Gvern Laburista qed jinjora l-appelli ta' artist wara weddiet li saru fl-aħħar snin. Net News iltaqa' mal-artista din il-ferrovija, Stephen Bonello, li spjega magħna kif fis-snin li għaddew u kien ġinwiet li mhux se jġelluh joħroġ il-mudell mill-maħżen li jinsab fih qabel isibu post ieħor, iżda issa marru lura minn kelmthom. Il-Ministru Silvio Xkembri kien qalilna li qabel ma jtu kompost ma tkunux tistgħu toħorġu minn hawn. Dan il-post ma wasalx imma kellna warning ieħor issa il-ġimgħa l-oħra li kellna noħorġu minn hawnhekk. Stephen Bonello spjegana kemm dan il-mudell fisser xogħol ta' sigħat sħaħ u bekk iħassra li xi ħaġa unika bħal din tinqered darba l dejjem. Dan huwa monument ta' ferrovija li kienet tasal taħt l-imtarfa, dan huwa teżor tal-imtarfin. Din għamilta ferrovija għamilta fl-okkażjoni tal-military imtarfa li attività li kienet issir hawnhekk ġewwa l-imtarfa fl-2016. Ġifieri ħdimt fuqha prattikament kważi s-sajf kollu jiena l-mara u t-tfal, domt 500 sija u l-affarijiet kważi qtajthom ix-xogħol fejn naħdem jiena bħala diżinjatur u kif imbagħad niġi hawnhekk u kont ninkolla ġodda il-maħżen magħruf tal-Karnival. U kompla jispjega magħna li l-pjanu li din il-ferrovija titpoġġa fi ġnien l-istazzjon f'Ħattart li bħalissa jinsab għaddej minn xogħol ta' tisbieħ u rinnovar. Qed nitlob jiena li għall-inqas forsi sa dak iż-żmien li aħna nagħmlu dan il-monument tal-ferrovija ġo dan il-ġnien ġewwa Ħattart għall-inqas ma nċaqlaqix minn hawnhekk sakemm niftehmu biex inġorruha. Stephen Bonello qalilna kif din mhix l-ewwel darba li ġinwiet li jipproteġu xogħlu bħala artist. Fil-fatt huwa kien ġinwiet miċ-chairperson tal-Valletta Cultural Agency, Jason McAuliffe, li l-mudell tal-ferrovija se tiġi esebita bħala parti mill-Valletta 18. Iżda ħadd iżjed ma kelmu tant li xogħlu ġie injorat. Jiena kont ħassejtni daqshekk imbarazzanti li jiena artist bħal ħadd ieħor li ma tiġix morija f'din l-attività tant kbira ġewwa l-belt biex imbagħad ħallejni hawnhekk dak iż-żmien kollu. Meta wieħed jara t-talent ta' dan l-artist u l-futur tal-bikki li hemm maħsub għall ferrovija ma tistax ma titbikkimx għal dak li pajjiżna possibilment se jitlef. Jiena artist bħal ħadd ieħor nixtieq li nagħmel iktar imma ma tagħmilx kuraġġ. Chris Simmamo għal Net News.